Daħal fid-9 jum tiegħu il-ġuri ta' Jurgen Fenech, suspettat mandant fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fil-qorti komplew jiġdu esperti forensiċi, membri tal-Forzi Armati u uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili u kimiku dwar il-ġbir u l-preservazzjoni tal-evidenza wara l-esplużjoni. Insemgħu wkoll xhieda dwar il-mobiles elevati mill-baħar qrib it-tinda tal-patata fil-Marsa u dwar l-analiżi tat-traċċi tal-bomba li saret b'kollaborazzjoni man-Netherlands Forensic Institute. Esperti forensiċi spjegaw kif ġiet dokumentata u analizzata l-evidenza mix-xena ta' reat inkluż il-proċess biex jiġu identifikati partijiet li ma kinux jagħmlu parti mill-vettura u traċċi li jindikaw minn fejn oriġinat l-esplużjoni. Ġew ippreżentati wkoll rapporti dwar oġġetti elevati waqt tfittxijiet f'diversi postijiet relatati mal-investigazzjoni. Fost ix-xhieda kien hemm membri tal-Forzi Armati li jirrakkontaw kif wettqu tfittxijiet fil-baħar qrib it-tinda tal-patata fejn instabu diversi mobile phones li mbagħad ingħataw lill-investigaturi. Xhieda oħra mill-Protezzjoni Ċivili u mill-Pulizija diskrivew l-ewwel intervent tagħhom fuq il-post tal-esplużjoni u l-ġbir tal-evidenza. Fost oħrajn ixxied li malli wasal fuq il-post l-uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili ra partijiet tal-ġisem jinħarqu. Aktar tard kimiku mill-Università ta' Malta xhied dwar l-analiżi tat-traċċi tal-bomba u spjega li din saret flimkien man Netherlands Forensic Institute u għażiet jgħid li l-kampjuni meħuda minn diversi uċuħ indbagħtu barra minn Malta l-analiżi b'riżultati jaslu madwar xahar wara. Ikkonkluda fir-rapport tiegħu illi l-bomba kienet magħmula minn TNT.